Permezz ta' ftehim li ġie ffirmat it-tnejn wara nofsinhar il-Gvern għadda l-art li fuqha hemm il-maħżen numru 3 fi triq it-Tarzna l-Isla lill-klabb ta' regatta tal-Isla. F'dan il-maħżen fost l-oħrajn jinbnew u anke jitranġaw l-opri tal-baħar li jintużaw għar-regatta li ma sena f'Malta waslet fix-xifer biex tispiċċa. Il-President tal-klabb Charmaine Ġerada fil-waqt li ringrazzjat lill-Gvern u Sport Malta għall-għajnuna tagħhom qalet li dan it-trasferiment se jgħin biex aktar żgħażagħ jitrawmu f'dan l-isport imnaqqax fil-kultura Maltija. Aħna konna nutilizzaw billi nirranġaw l-opri tal-istess klabb u kif ukoll inrawmu ċertu żgħażagħ li għandhom tipo interess fil-regatta. Ħajkun parti minnu żgur li nkunu nistgħu inkomplu nirranġaw id-dajes. Illum biex tagħmel dajsa hija diffiċli ħafna, ma tantx tfadal min jibni dajes, allura li għandek tibżalih. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima għal l-impenn tal-Gvern u għalli jkompli jwettaq il-wedjiet sportivi elettorali tiegħu. U għastqar li dan il-Gvern irid irawwem u jsaħħaħ il-kultura sportiva sa mill-etajiet bikrin. Bħala Gvern qegħdin nuru bil-fatti li nemmnu lis-settur sportiv ħaqqu jistħoqlu kull għajnuna possibbli u allura nagħmlu ta' inizjattivi fosthom skemi sabiex ngħinu l-atleti b'mod dirett, skemi anke ta' għajnuna finanzjarja lil laqdi sportivi. Illum qegħdin naraw għajnuna oħra dik li hija li wieħed jagħti t-titlu lill-klabb jew għaqda sportiva sabiex ikun jista' jkompli jinvesti fil-settur sportiv tiegħu. Min-naħa tiegħu Luciano Busuttin, Chairman ta' Sport Malta, fakkar li dan il-proċess ta' għotja ta' artijiet jagħti spinta lil laqdiet sportivi sabiex ikomplu jikbru u jattiraw aktar żgħażagħ u tfal lejn l-isport.